Mela jiena illi bdejt il-ġim xi 16-il darba differenti f'ħajti. L-ewwel darba sana Luigi kelli 15-il sena kieku suppost illum Arnold Schwarzenegger tifel. Kijon aqqas joqgħod li fejsu bajażek kieku bqajt immur il-ġim mill-ewwel darba ma' Jean Paul minn hawnhekk insellimlu. Jirqa' minni, jirqa' minni Jean Paul. Darba mmur il-ġim. Mmur ma' rasu, hekk ilu. Joħroġ minn. Darba f'waħda mill-mem. Darba f'waħda mill-membership tal-last. Mort il-ġim, kienet li kanda ulenija. Naħseb li starajda, li mhux għandna ġisem. Naħseb dak iż-żmien ma tiġ teżist. Le meridjen tiftakar dak iż-żmien ma tiġ teżist illum il-ġurnata. Eħe naflim. Lil-lukand hemm għadha ma bidlet iż-żem ukoll bidlet il- Mort hemmhekk il-ġomma train jgħid. Ħadd piċir għax kollu vera bil-person trainer u hekk kollox. Pjaċir ma nistax nifhem. Vera ma nifhem. Ħalwili, m'inġix nagħti biex ngħid il-verità. Insomma, u jena l-istejt il-session, u jena għed minn dawk il-li għan biddel, anka ma ta' nitrinja ma sandel, jek ma sandel. Ma ta' konna nitrinja. Mux għed minn dawk il-li nħobb nħalli il-falfalum barra, tajje? Jek nħsilt, xuttajt il-bistel għal-sitta taħt, un bad bil-għal-sitta taħt namel kollox, imma irrit natti il-parti, il-private body kif jgħidulu. Anka, u jini xie il-waslu messaċ, għattuħ. Mela, dajkun hemm wieħed huwa opinjonista famuż. طيب اوكي فراليه تاع التلفزيون باش يبدا باش يبدا اسمه مش انا اللي اوه يا ما سيرفيس كل يوم بالخ ما سيرفيس او دام سوم لستا تريننج طيب انحسل وهرج مش شاور كلش كيف باتل بامبين الشوطه كلو شو جمال ما ادو كاسر انا برا يام لا مش من تاد النهار Neħħa, meħħa, dak kollu li kellu ġi għarwin. U inti fa jagħmel il-faċendi kollha li tista' tagħmel għarwin. Immaġina, trimja d-daqna, għamel xaru bil-ġel, għamel il-fwieħa, u mbagħad libes il-flokta taħt, għadu għarwin jitkellem miegħi, jien bil-qiegħda u jkellimni. U inti għajnejk hemm imorru, promess illi laqsirna. L-affarijiet ma kienu sbieħ laqas, tajjeb. Immaġina baqa' sejjaqarez! Darba tisma' di, ħankompliku. Imma l-eżeġerazzjoni mhix hemm libes il-qmis, libes l-ingravata, libes il-kalzetti, għamel il-fwieħa u mbagħad libes il-qalzetta tagħek. Fl-aħħar. Eh? Ġifieri l-istat taħ libes il-qalzetta ċunturin ukoll. Kemm hu proud. Ma nistax nifhem jiena. U jien hemmhekk groomed. Jien ma nistax nifhem imma dal bniedem kif jagħmel kollox għax jiena kif naħasel lewa ħaġa nagħmel il-boxer.